F'laqgħa taħt it-tinda fis-sena ta' għawdex, Joseph Muscat qal li kienet jistenna li wara li Lawrence Gonzi wera qbil dwar it-tneħħija fil-liġi tal-preskrizzjoni u dħul tal-liġijiet tal-whistleblower u l-finanzjament tal-partiti, dawn kienu se jkunu inklużi fil-programm elettorali tiegħu. Tmur tfittixa ma ssib assolutament xejn. Dan huwa naħseb kważi rekord għall Prim Ministru stess għax is-soltu jgħid ħaġa qabel l-elezzjoni u jagħmel oħra wara. Din id-darba għal ħaġa qabel l-elezzjoni u għamel oħra qabel l-elezzjoni wkoll, naħseb wara. Joseph Muscat semma l-proposti ġodda li ħabbar f'Għawdex stess favur gvern miftuħ fejn id-deċiżjonijiet jibdew jittieħdu min-nies għan-nies. L-affarijiet ma jibqgħux kollox tal-politiċi għall-politiċi mal-politiċi u mill-politiċi, imma id-deċiżjonijiet jerġgħu jsiru tan-nies, għan-nies, man-nies u flimkien man-nies. Semma kif gvern ġdid se jagħti ċans biex kulħadd jagħti l-potenzjal tiegħu. Nies qegħdin ngħidulhom aħna lil kulħadd qegħdin ngħidulhom irridu nagħmlu l-aħjar użu mill-potenzjal kbir illi għandha s-soċjetà tagħna. Nafdaw lil dawk kollha li għandhom kontribut x'jagħtu, nafdaw liż-żgħażagħ tagħna, nafdaw lin-nies ta' ċertu età b'ċertu esperjenza li għandhom potenzjal kbir x'jagħtu li ma jridux jitlu fil-politika. Joseph Muscat qal li pajjiżna ma jiflaħx iżjed firdiet taħna huma. Li jkun gvern illi jħoss li għandu dover lejn kulħadd, anke lejn dawk li ma votawlux, sabiex jmexxi lil kulħadd il quddiem. Gvern li ma jgħidx għawdex tagħna u mhux tagħhom għawdex ta' kulħadd. Il-mexxej Laburista qal li Lawrence Gonzi jinsab maqtuħ mir-realtà hekk kif il-ġimgħa l-oħra ħareġ ir-rapport ta' Standards & Poor li jistonna malajta ta' Gonzi PN ta' finanzi fis-sod. U issa meta Lawrence Gonzi qed jgħid li ħoloq 20,000 impjieg, nhar il-ġimgħa l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li għal 10 xahar konsekuttiv żdiedu n-nies bla xogħol 225.